L-punti tagħna sabet issa il-peprina ħamra. Minħabba ċirkustanza storika marbuta mal-ewwel Gwerra Dinjija, il-peprina ħamra hija aktarx waħda mill-aktar speċi ta' fjuri popolari mal-pubbliku ġenerali. Sa mill-20ijiet tas-seklu 20, il-peprina ħamra kienet tintuża biex tissimbolizza id-demm imxerret matul il-gwerra. F'pajjiżna wkoll din l-ispeċi kapaċi ssebbaħ il-kampanja tagħna xi drabi f'waħdiet iżda ta' spiss f'meded ġmielhom. Peprina tiegħi, x'għamilt li hemm? Da sakruxxan. Jgħadek qalb il-fjuri u hekk allura Ara. Kif biddilta kompletament? Ija nibda ngħidlek magician lilek. Għamilit, ara, jisu f'temp tal-programm, bdejta u spiċċajta. Veru. Ma ħaditx ħafna ħin. Veru. Kemm ngħidu lin-nies l-ewwel ma trid tagħmel tnaddafa ftit u mbagħad tħallat iż-żeba ma' 100 millilitru żeba tħallat marfa cornflour, tħallat sew, u mbagħad Tapplika b'xejn mod gof, hekk. Eżatt, mhux bħal meta nisbaw normali. U dik ħolqod din it-tip ta' texture li għandna Eżatt. hawnhekk. Issa il-kulur mbagħad kien affaxxinanti għax jiena ħadra l-aħħar li rajta. Issa, waqt il-programm jiena qbad kulur iktar ċar, bdejt napplikaħ fuq, nisprejja l-ilma u nimsaħ bl-isponza biex Ħalli noħloq ċar dal-effett. ftit u timsaħ. Eżatt, u mbagħad l-aħħar ħaġa kienet kif nixfet tajta ftit wax kannella, l-browning wax, biex l-effetti kollha daw id-daqqiet u daw id-disinji kollha li fiha fuqha joħorġu iktar. Ġifieri din. U ġibta tidher kompletament differenti milli kienet qabbilta max-xejn ukoll. Eżatt, mela kemm iżommu li ftit jogħġbok sakemm tikkonkludi l-programm. Ara, jisni mort il-Vjetnam ħaniġi issa. Iva, morru fejn trid, basta nieħdu pjaċir. Dwar l-bistajin li bbisa lila. Iva, mela, kemm nagħmluha f'posta. Importanti għax tinkisrinna jekk Isa tagħtila minn il-baħar. Veru, issa xi ħaġa antika ta' karattru kbir, ġibta jiġifieri ara daqsxejn kif nistgħu nibdlu wieħed laqas jirrealizzu vera. Kif tista' tibdel xi ħaġa. Hemm riċetti ħafna drabi nsibuhom id-dar ukoll. Veru, għax cornflower hija ħaġa li tintuża fil-kċina b'mod regolari. Imma titkun Karlo biex imbagħad tkun taf li titħallata maż-żeba flok mal-kejk jew ma' xi sos. Le, ma' sos li nippreferih ma' xi biċċa ħobs. Le, il-cornflower, ma nasi. Karlo, wasalna fit minn programm ieħor. Iva, wasalna. Grazzi ħafna lilkom illi segwejtuna, grazzi tal-li tilqawna ġewwa djarkom. Nisperaw li nkunu ta' ispirazzjoni għalikom li titalmu xi ħaġa ġdida wkoll għax jiena nitgħallem ħafna meta nkun qed nitkellem għall-mistiedna tagħna. Kemm nieħu pjaċir nisma'hom. U rridu wkoll min ikollu mistoqsijiet jista' jibatilna fuq il-medja soċjali tagħna fejn taraw vale tistgħu tikkummentaw u aħna nirrispondukom lura. U tistgħu tkomplu segwu l-programm tagħna wkoll fuq Net on Demand se jkun hemmhekk u meta tixtiequ fil-kumdità tal-ħin ta'kom tistgħu tirreferu tiġu tagħmlu xi proġett hekk taraw u tajtara ħa nipprova nagħmel kif għamel Karlo. Ekku, grazzi ħafna, grazzi lill crew tekniku taħt id-direzzjoni ta' Keith Mitzi, grazzi lill camera persons tagħna lil Freddy u l-Manuel illi b'paċenzja kbira iduru warajna u jippruvaw isibu kull ħaġa li nkunu qegħdin nagħmlu. Grazzi wkoll lill-sponsors tagħna li jagħmlu il-programm tagħna possibbli. Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. Ciao!